Għal dawk li intom kamuna, ma nafx kemm xi ħadd minnkom minn kamuna. Alleluja. Grazzi Mulej Qaddis. Illejla nħeġġiġkom biex tisimgħu messaġġ li huwa ta' fidi, ta' inkoraġġiment, huwa messaġġ li nemmen li ħajkun għażminijiet li qed ngħixu fihom. Ejja nitolbu flimkien, kulħadd itlob miegħi issa stess, fis-isem Ġesu Kristu, itolbu miegħi issa stess. Mr. Qaddis, kellimna inti illejla bil-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, għatina revelazzjoni ta' dak li inti għandek għalina f'dan iż-żmien. Nagħti lilek mulej kull glorja u tifħir. U nirringrazzjak li iva ħad titkellem minn fom il-qaddej tiegħek biex kompli tibni il-Knisja tiegħek. Lilek nagħtu glorja u tifħir Mulej Qaddis u niddikjaraw li x-xitan huwa taħt saqajna, Ġesu Kristu huwa rebbieħ u aħna tagħna hija rebħa permezz ta' Ġesu Kristu f'kull ħin u f'kull żmien. Amen. Ħanurikom skrittura marru fi ktib ta' Iżajija kapitlu 59. Din l-iskrittura ġej fl-ispirtu tiegħi jiena unsuq ġej lejn il-Knisja. Jiena unsuq ġej hawnhekk f'Moscow. Jekk kiena kelli nsaqsi lilkom illejla, kemm inkom tindunaw li l-ħażen kiber olidejkom. U qed jikber brata maġla. U qed jikber f'ħafna bnadi, mhux f'post wieħed, f'ħafna dipartimenti. Mhux biss fid-dipartimenti tal-gvern, dak ukoll, imma f'dipartimenti tal-ħajja. Qed jikber il-ħażen. Amen, naraw il-ħażen jikber sewwa f'ħafna affarijiet. Imma allura ir-risposta tiegħi u tiegħek x'inhi hija f'dawn iż-żminijiet? Għax jiena dan ilek għaliex. Għax jiena minix jiena naqam qareb. Nixtieqkom kollha tkunu mqarbin jew daqsi jew iktar minni. Amen. Il-lejla jalla l-mulej tfadilka fuqek li ssir imqareb ħafna għas-salt Natalla. Amen. Meta ngħidu mqareb tħallax imqareb ma' kiesaħ. Imqareb jiġifieri għax inti tittara bidla. Inti għadek temmen li Alla tbaqalu pjana u tbaqatax qalbu. Amen. Ma u l-ebda Kristjan li huwa najxi u għet jistenna jennafa tiprendi l-qawwa tal-Alla tiġi jekk inti ċiċċi bil-qeda whatever. Amen. Titkun imqareb, titkun imħeġġeġ, titkun imqanqal il-mara tiegħi tgħidli kemm inti mqanqal ma ġoffi. Hekk il-mara tiegħi tgħidli kemm inti mqanqal. Sewwa, jiena itwilidt imqanqal. U meta l-mulej ħajseħli mqanqal. Tista' tgħidli kif ma tkunx imqanqal meta Alla tal-eżerċiti jammar fik. Tista' tgħidli kif inti ma tistax tkun imqanqal meta Alla li huwa nar jammar fik. Inti hawn xi ħadd minnkom xi darba missejtu n-nar. Kif ħasej? Kif x'għamel? Ħadd pjaċir. Ħadd pjaċir bih. Ħadd pjaċir. Birkom Mulej Qaddis. Meta inti tmiss in-nar, twaħwaħ ġeneralment. Amen. U tajjat. Amen, u twerżaq. U jiena u inti l-iskrittura tgħidlek li aħna msejħin biex inkunu nar ta' iħeġġeġ. Jiġifieri minn dak il-punt di vista irridkom tkunu imqarbin. Amen. Issa morru fi ktib ta' Iżajja 59. Jiena għandi dal-kunċett, għandi din it-twemmin. Li meta tara l-għadu qed jagħmel xi ħaġa, Alla mhux qiegħed bil-qiegħda idejh marbuta jiċċassa ma jagħmel xejn. Xi ħaġa Alla tjagħmel fuq in-naħa l-oħra. Qed tifhmu. Then please ifhmu għata. Għaliex huwa tajjeb li tkun aware x'qed iseħħ fid-dinja. Dik importanti li tkun aware għax inkella tkun faċilment imqarraq. Imma fl-istess ħin ukoll tkun aware li jekk hemm xi ħaġa hemm il-ħażen qed jiżdied, in-naħa l-oħra x'qed isir? In-naħa l-oħra tad-dawl x'qed isir? Għaliex believe it or not,
anka n-nies tad-dinja li m'għandhomx il-Kristu jafu li l-ħażen ukoll qed jikber. Imma l-poplu tad-dinja ma jafx x'allet jagħmel. ħafna Kristjani kapaċi jaraw li l-ħażen qed jikber, il-ħmieġ qed jikber, il-korruzzjoni qed tikber, il-perverżjoni qed tikber, imma ħafna mill-Kristjani mhumiex kapaċi jiddixxernu x'qed jagħmel Alla. Qed tifhmu aħwa? Jiġifieri inti li tkollok ħarsa kapaċi tara dak li mhuwiex ovvju f'għajnejn il-bniedem. Issa, fil-ktieb ta' Iżajija 59, Isaiah 59, hemm passaġġ fejn Alla qed jitkellem kif il-ħażen, il-korruzzjoni, il-ħmieġ, il-gideb jiżdied. Alla titkellem mal-poplu tiegħu da. U llum kif bdejt nisimgħu għax bdejt tagħmel sound ħan nisimgħu kif jiġi rakkontat. U qed naqrah, qed ngħid mamma mija da seta' kitbu għal Malta. Infatti ħa ngħidha lil Malta. Prim Ministru, President, Parlamentari u Malta u Awċin. Dal-messaġġ huwa għalikom. Seta' kitbu għal Malta illum. Knisja tal-Mulej li intom mhux reqdin imma mqajbin. Dal-messaġġ ukoll għalikom. Isaiah 59. U ħammorru naraw il-vers. Vers 19. Issa, għalissa, jekk inti taqraħ bl-Ingliż, ħajinkoraġġik. Jekk taqraħ bil-Malti ħajinkoraġġik. Però tifhem li fil-kuntest ta' dak kollu li qed iseħħ, fil-ħmieġ, korruzzjoni, tidwir tal-verità, gideb qed jiżdied Alla qed jgħid il-poplu tiegħu hekk. Ara xejn il-Mulej. ħallini ndoqqa trombi billi niftaħar fil-Mulej. Kemm aħna mberkin. Issa qgħidu ammen u ċabxku kemm tifilħu wansi daqbduha. Vers 17. Mela da il-passaġġ huwa kollu fil-kuntest ta' dak kollu li qed isir Malta u iktar u wara xejn il-Mulej. Ħanejlek għaliex nitkellem hekk jiena. Għaliex jiena qatt ma niżlitli u qatt ma ħatinżilli li għax jiżdied il-ħażen jiena u inti ġast norbtu jdejna u nittamaw for a one day, for a one better day, on a heaven, on a golden street. ċertu Kristjani jekk jitkellmu da. Ishom m'hemmx tagħmel u l-ħażen irid jiżdied u brother. Aħna il-ħażin qed jiżdied aħna qegħdin fl-aħħar żminijiet u. Tara kif inħobb niċċajta għax qalu jiena ma nħobb niċċajta, nħobb niċċajta ħafna iktar minnek. Imma fajt għad-disin ma qatt ma nitmejjel unġi paż-żuffiet la fajt tal-law għad-disin. Amen? U żgur li noħodha ċajta, mel ma noħodix ċajta. Vers 17. U jaraw mill-punent, vers 17. Isem il-Mulej u minn tluħ ix-xemx il-glorja tiegħu. Għax tiġi bħal xmara. Għax tiġi bħal xmara mfawra. Misjuqa b'nifs il-Mulej. U feddej jiġi għal Sjon u għan-nies Ġakob li ħallu dnubhom araklu tal-Mulej. Għana għaraħilkom bl-Ingliż, għax naf li ħafna minnkom tħobbu taqraw l-Bibja bl-Ingliż anka jien. Għala xi tajt eżeżaħwa. Verse 29. Verse 19, sorry. Dan qed jgħid għalija u għalik.
fil-kuntest tad-dlam, tal-ħmiġ, tal-korruzzjoni, tal-gideb, tal-perverżjoni. So they shall fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes, issa hawnhekk il-koma qiegħda ħażina bl-Ingliż, believe it or not, u di fit-tixta xtara verżjonijiet oħra. Imma ħanaqrawha kif inhi. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Meta l-għadu jiġi u jibda jiżdied, bħal xmara dulluvju l-Ispirtu tal-Alla jqajjem standard kontra tiegħu. Titnejdilkom għalina personali kif tinqara dik. Meta f'Malta l-ħmieġ beda jiżdiedu l-korruzzjoni u t-tidwir u l-gideb u l-perverżjoni, Alla qajjem xmara. Halleluja! Amen! Għadni minix lest, Alla qajjem xmara ta' dulluvju. U biex għamed din? Alla nnifsu għat iżuqa. Alla nnifsu qajjima. Għalek iktar ma jagħmlu l-aktar tiżdied. Għalek iktar ma tipprova twaqqafha iktar tikber. Għajdel dak taħdejk, int parti minn din ix-xmara. Għajdel l-oħra jew il-ieħor jgħidlu jiena parti minn dik ix-xmara. Halleluja! U jekk m'intix parti minn din ix-xmara inti ħmara. Għalis nħosni inkoraġġut. Inħosni stirred up bl-Ingliż. Inħosni pumped up bl-Amerikan. Għalix fej tara l-ħażen ifisser ġejja xmara kbira biex tikinsu. Halleluja. U ħanajt lilkom li jintom issegwu mill-televizjoni, issegwu mill-Facebook u mill-YouTube. Ankinti parti minn din ix-xmara. Ankinti parti minn din ix-xmara. Meta l-għadu jiġi kontra tiegħek. Jiġi kontra tiegħek għaliex jaf Alla lilek immarkak. Għalhekk jiġi kontra tiegħek. Għaliex jaf li jekk jirnexxielu jwaqfek fil-bidu tal-mixja tiegħek, meta inti għadek biss xejn tikkek daqsxejn tar tal-ilma, jipprova jwaqfek minn hemm. Għax jaf jekk jirnexxielu jwaqfek hemm, jaf x'potenzjal tista' tilħaq jekk ma jirnexxielux jwaqfek. Halleluja. Grazzi mulej. L-għadu attakkak għax ra li hemm id Alla fuqek. Alla għadu ġi kontra tiegħek għax ra li Alla lilek għażlek. Alla lilek immarkak. Għalhekk ġi kontra tiegħek. U jipprova jaqtalek qalbek, u jipprova jwaqfek, u jipprova jibblukjak. Imma hemm xmara li Alla qajjem kontra kull skema li għadu ġab kontra tiegħek. Amen. Għalhekk jiena meta saqsewni fuq it-television x'jidrilek minn ċertu affarijiet, għedulhom grazzi mulej tal-opportunità li ħan evangelizzaw. Grazzi mulej li ħafna ħajkollhom opportunità jisimgħu. Amen. Thank you, Jesus. Għax jiena qed nara xmara tqum. U mhux din ix-xmara li tqum mhux kollha jiġu hawn. Imma din ix-xmara qed tmisshom kollha kemm huma. Minn fuq il-televiżjoni, minn fuq il-Facebook, minn fuq il-YouTube, minn fuq il-gazzetti, anke l-artikli li jagħmlu kontra xmara talla, xorta qed iservu għall-iskop talla.
Alleluja, grazzi Ġesu. Dil-ġimgħa ma nafx għandikun semmejtilkom di ma ħnerġa' nsemmiha llum għax wara kollox ħafna minnkom qabel ma tkunu smajtu anyway. Fil-ktieb tal-ewwel Slatin, jekk tmur taqra l-ewwel Slatin kapitlu 17 qisu minn 16 sa 18 hekk hekk. Għandek l-istorja ta' il-Bibja tgħidlek. Il-Bibja tgħidlek. Entom li intom hawn preżenti. Kapaċi naw inti nkunu onesti? Kapaċi nkunu onesti? Ġi ma nkunux partiġani. Nkunu onesti, ngħidu dak li huwa abjad abjad dak li hu iswed iswed. Mela f'Malta għadu qatt ma der ħmiġ li qed jidher bħalissa fostna. Vera jew le? Sewwa. Der korruzzjoni qabel iva. Der ħafna ħżiena qabel iva. Imma l-ħmiġ li qed naraw issa qatt ma der bħalu żgur. Dak fatt tal-istorja. U jekk ħadd għalik mur indem issa stess. Amen, għaxin ma jina mandela b'dala partitu laqqas ieħor. Jina ta' Ġesu Kristu totali, mhux ħafna minni komplut. Amen. Mela l-ħmiġ li qed naraw fostna u li jiġi ippropagat u jiġi legalizzat qatt Malta marat bħalu. Mela aħna żgur qed ngħixu fl-ar żminijiet spiritwali qed nitkellem. Li qatt rat Malta f'postna. Jista' jkun li qed naraw ukoll il-potenzjal li ħanaraw l-iktar l-ogħla żminijiet u l-iktar żminijiet tal-glorja tal-Alla timmanifesta fuq pajjiżna. Alleluja. Għalija kull ma l-għadu jagħmel mhix problema, hija opportunità. Kull ma l-għadu jagħmel għalija mhix problema, hija opportunità. U qed nara ruxmata opportunitajiet. U l-għadu mhux ħajrnexxielu jwaqqafha. B'xejn, zero. Jista' jindifen issa. Tinsiex kif ifaqqas Alla. Kif? Alla tmisslu wieħed u jqajjem 7. Tmisslu 7 u jqajjem 70. There are Christians. They still have idols in their heart. Amen. Mela Izrael f'dak iż-żminijiet kien hemm il-Bibja tgħidlek l-ar re li qatt kellha Izrael. Kien jismu Ahab. U l-mara tiegħu kien jisimha Jezebel. ħafna Kristjani smajt ħafna messaġġi fuq Jezebel jiena. Ara ma jkollkom xi tifla issemuha Jezebel. U jekk hawn xi mara jisimha Jezebel, wis probabbli ommok ma kinitx u missier ma kinux jafu li Jezebel hija l-ar mara fil-Bibja. Please, jekk trid, ħantik suġġeriment, mur biddel ismek. Imma ma jfissirx li inti mara ħażina, ismek ma jirrepreżenta xejn tajjeb biblikament. Kieku jiena nbidlu. L-iktar mara, l-ar mara tad-dinja li qatrat id-dinja. Min lat ta' mara. Sewwa għaliex ix-xitan uża biex jattakka il-poplu Alla u l-ispirtu ta' Jezebel dak li jiġi biex jintimida l-poplu Alla jimmanipula u juża l-witchcraft jiġi s-seħħer. Anyway, Jezebel kienet saħħara, okay? Jiġifieri tissemmix il-bintek għal saħħara. Amen. Might as well issemmi l-ibnek Pinocchio mbagħad. Anyway, jekk hawn xi ħadd jismu Jezebel m'għandna xejn kontra tiegħek għax inti m'għandekx taħti, imma kieku suġġeriment tiegħi, għandek kull dit ma taqbilx miegħek. Biddel ismek. Aħna fil-kultura tagħna ħadd ma jsemmi lil ibnu Ġuda. Għax nafu l-konnotazzjoni tagħha. Imma ħafna Maltin ma jafux il-konnotazzjoni ta' Jezebel. Anyway. Isma'wa, mela dan Ahab kien l-ar re li qatrat Iżrael. Il-Bibja tgħidlek kemm għamel ħażina, kemm għamlu ħażin dawk ta' qablu. Dan għamel iktar minnhom kollha. Di qisha Malta llum. Għamlu ħżiena ta' qabilhom dawk.
turru. Imma daqqa tisar issa qed jgħadduhom kollha. Mhux il-verità. U ħalli nkunu fair. Mhux Malta biss, Jekk tħares l-Amerika, dak il-balalu miskin li hemm f'dak il-pupazz ta' White House. Miskin, miskin. Kix ġaba l-Amerika, ġaba maqjel spirituali. Iġveri mux Malta biss, ħalli nkunu fair. Franza l-istess. Dak il-balalu liħor li hemm il-Kanada. Tal-biża, men. Tal-biża. Imma innotaw, dan huwa spiritu li qam fid-dinja bħalissa. Mux f'Malta biss. Imma sena ftit, għalhekk mhux f'Malta biss qed naraw il-qawmin ta' din ix-xmara. Għalhekk fl-Amerika ħafna tiduru lejn Kristu, għalhekk f'Malta tiduru ħafna lejn Kristu u x-xmara ta' River of Love qed tiżdied u tikber. Tafu kemm nagħmlu nies kull xahar aħna. Taf kemm naraw nies iduru lejn Kristu kull xahar, nies jinħelsu mix-xitan kull xahar. Mamma mia, l-istorja ta' Malta qatt ratu dan? Le. Asratu Malta. Imma għaliex, għax waqt li l-ħażen qed jikber, Alla għandu sorpriża kbira għad-dinja u għandu xi ħaġa ħafna ikbar minn dak li għandu d-demonju. Amen. Jekk inti tara anke fuq l-internet mifquh b'nies li Alla tjuża biex jikeċċu x-xjatem pubblikament. U hekk ħajamel minnkom intom ta' River of Love. Dawk li intom il-lejla konsagrajtu ħajtkom għal Kristu, ibdejt grazzi mulej ħadużani li biex neħles in-nies mill-ħakma tax-xitan pubblikament fit-toroq. Ma noqgħod naħu bihom ġo dar jew ġo kamra wieħedhom. Le, ix-xitan jipprova jħassar bil-ħameġ pubblikament. Int hekk x'fuq pubblikament f'isem Ġesu Krist. U jekk xi ħadd jidillu ma jogħġbux mela ħanteħlilek. Ħodu int, ma tiżommu d-demonju li għandek żommu. You want 3 for 1? Anyway, mela isimgħuni. Smajna u jiena pritkajt anke għandi messaġġi fuq il-YouTube morru simgħuhom ta' Jezebel. Però ħafna Kristjani jinsew. Għax jiena mhux l-ewwel darba li anke jiena xtaqt li ġieli tlabt Lord, irid l-ispirtu li hemm ta' fuq Elija fuqi. Għaw minnkom tidu dak l-ispirtu li kien fuq Elija fuqkom, kamu? Ma ħadd minnkom tidu dan. Naf li ġud minnkom bħassa taħdmu teologikament. Imma aħna l-lum minn taħt il-test minn diġi. Iwa taħħassa daqseg, just get the message. All right? Kolla kemm aħna nixtiequ l-ispirtu ta' Elija fuqna. Amen? U nemmen li huwa available. Mhux għal dawk li jqogħdu d-dar jaqraw God TV, għal dak li humu se lesti biex ikunu parti minn din xmara. Xmara dejjem timxi. Xmara hija dejjem attiva. Imma xi ħaġa tal-ġenni għadi li l-Kristjani kollha li jafu b'Jezebel u jafu bil-ħażen li għamlet, jinsew li fi żmien l-aktar żmien korrott, pervers, maħmuġ ta' gideb u inġustizzja huwa proprju dak iż-żmien li Alla qajjem l-ikbar moviment li qatra Iżrael, il-profeta Elija. Jista' jkun li hemm xi parallel? Kemm taħsbu li hawn xi parallel? Jista' jkun li dak li rajna fl-aħħar żmien ta' Iżrael, Alla tgħid poplu tiegħi, tħabbilx għajnek. La Maltija għalilek. Għax waqt li l-ħażen qed jikber, jiena tinqajjem moviment li ħajaffeġ dan il-ħażen. Amen? Grazzi mulej! Jesus! Għaliex Elija kien l-unika profeta, apparti Elisew, li ra l-art miftuħa, il-baħar jinfetaħ, apparti Mosè, korrajt, Mosè wkoll. Ra in-nar talla. Ra l-qawwa talla tolqot l-edewwa talla. Elija huwa magħruf għal dawk 58 profeta fals li Alla bat in-nar mis-sema u xwihom. 840, 850. Nofshom kienu ta' Baal u nofshom kienet ta' Ashtorot.
Iġifieri, waqt l-ar żminijiet, Alla teħejjib moviment tal-glorja tax-xita tiegħu. Amen? Illum aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet, bla dubju, dak mhux qed ngħidilhom b'mod ipotetiku, bla dubju aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U nemmen li hemm ċans kbir li jiena u inti ħanaraw il-miġġa ta' Sidna Ġesu Kristu. Qabel ħanaraw il-Messija, ħanaraw l-Antikrist qabel ma jiġi Ġesu. L-Antikrist ħanaraw. Imma jekk aħna isma'ha, jekk aħna vera dik il-ġenerazzjoni u jiena nemmen u ma ħafna eluf oħra ta' kbar ta' madwar id-dinja, morru fi ktieb ta' Luqa 18. Luqa 18. Ara xejn vers 8. ħafna minnkom tafuha din l-istorja. Vers 8 tgħid. Jien ngħidilkom li malajr jagħmelhom ħaq. Imma taħsbu intom li il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Jiena nippretendi li suppost il-Kristjani kollhom ma bil-fidi. Le, ħafna minnhom qed ġasad jistennew it-tieni miġġa waqt li jistennew jiċċassa. Le, vera. Come on, ejja, ħarsu madwarkom, m'għandniex għalfejn semmilkom ismijiet. Dawk kollu li jgħidu jiena nemmen f'Ġesu. Kemm minnhom qed jaġixxu biqlubija b'kuraġġ, b'entużjażmu li hawn xi ħaġa ħafna ikbar milli hawn mill-ħażen. Għax ħafna Kristjani mwerwra. ħafna insaraw ma' mwerwra. Għas jibżaw jitkellmu. Issa nirringrazzja Alla aħna ngħixu f'pajjiż li inti għandek il-libertà tal-espressjoni, mela la teħħidlek il-libertà x'ħad tagħmel. Għax xi ħadd tajrek, għax ħadd qallek balalu, għax qallek xi ħadd tajrek bil-patata. So, ebda sekk imbilli għajrek bil-patata. Forsi għajjura l-patata tiegħek. Billi għamlu ħafna jokes fuq imħabba l-patata, praise God, xejja, come on, komplu. U mux id-ċajta, bil-verita, bil-serja dejkom, komplu. Jena nuħu, essa, naf li xuħut minnkom minn domx ħadifmuni, ma ħanajdu, nuħu pjaċir bl-attenzjoni. Mux attenzjoni, mux free advertisement jew. Amen. Ara, inti tkellimhom fuq il-patata. Mbagħad ikun hemm xi ħadd jfittex ħammur nara minnu Gordon John Manxe u jintama Ġesu Kristu. Imnalla kien dik il-patata? Alla kollox juża, anka l-istupidaġni tiegħek. Hallelujah! When the devil is doing something, my God is doing something bigger and better. Hallelujah! Amen! Ma tistax tiżilni għax jekk tiżilni iktar bil-qoli, u iktar b'saħħti u iktar l-ola. Inti tista' żomm iż-żejt taħt l-ilma. Jiena u inti żejt baqbaq. Amen, tinsix li aħna nsejħu nies taż-żejt. Dan taż-żejt kif konta? Hekk tfisser ta' Kristjan anointed one, widluk biż-żejt Alla. Inti tista' tipoġġi ż-żejt u toqgħod tafsu u tifsu minn ximkien ħajoħroġ u jitla fil-wiċċ. Halleluja! Gloria lilek mulej! Shout hallelujah! Thank you, Lord! Thank you, Jesus. U x-xitan għadu kif għamel imsarnu issa stess. Halleluja! Għamel imsarnu fil-qalsijiet. Thank you, Lord. Amen. Listen, aħna Kristjani msejħin biex nifirħu. ċertu Kristjani jgħidulek, do you want Jesus? Is he as miserable as he was? Tifhem? Tridu l-Ġesu. Daqsek kim dajaq daqsek da Ġesu li għetta frili. Come on, man.
aħna il-poplu talla aħna medluka bl-ispirtu ta' ferħ. Taf l-iskrittu tgħidlek? That we are anointed with the spirit of gladness. Dak qed jgħid għal-Ġesu, mela inti fejn fiha. Għax jiena suppost Ġesu. Amen. Thank you, Lord. Amen. Aħna msejħin, mela fl-aħħar ismgħu kemm importanti issa li tifhem li jiena u inti msejħin biex ngħixu bil-fidi. Il-fidi dejjem tara l-oppost li jgħid id-demonju. Jiena biss qed narhom dawn l-affarijiet. Hawn xi ħadd ieħor qed jarahom dawn l-affarijiet għolli dej. Amen. Imma intom qed taraw bħali li ħafna Kristjani mhux qed jarawhom dawn l-affarijiet. U nitkellem ma' ċertu Kristjani. Oh, all they want to do is just stay at home. Jiena u inti bħalissa ix-xitan qed jippreparanna pjattaforma biex niddu. Għax dak kollu li jagħmel id-demonju, mhux fil-Bibja tgħidha li dak kollu jagħmel id-demonju Alla jdawru għat-tajjeb u għall-glorja tiegħu. Amen. Iktar mal-ħażin jikber, iktar ġejja tiżbita kbira għalih. Ftakruha dik qalbi tiegħi. Iktar mal-ħażin jikber, iktar ġejja tiżbita kbira għalih. L-Iskrittura tgħidlek hemm żmien għall-ħażin. Hekk jgħid il-mulej lil Ġeremija. Ġeremija kapitlu 1. Elija kien ipprovdut bil-qawwa soprannaturali biex jara l-qawwa tal-Alla fl-aħħar żmien, kulħadd jgħid fl-aħħar żmien. Li qatra Iżrael. Issa aħna il-Bibja xejdilna Alla huwa l-istess il-bira, illum u għal dejjem. U żgur, da żgur. Hemm naqa' differenza, m'hemm. Da żgur. Kif kien jagħmel għadek? Anyway. Tiftakru? Alleluja. Kien jadaħħaqni, bis da. Nibninsjaħ, infatti. Anyway, ismawni. Fej kont, tlift il-paġna. Tlift l-istazzjon. L-ar żmien, meta kien l-ar żmien? Fl-ar żmien ta' Għalija kien l-iktar żmien li deret qawwa. Jiena dak li qed nara. Jiena qed nara dak li qed jara Alla. Li f'dan iż-żmien anke Malta u madwar id-dinja qed moviment li qed irried id-dinja. Xmara tal-Alla. Bis-set qed ngħidilkom ta' mhux għax jiena entużjast, għalkemm jien għandi nkun l-iktar wieħed entużjast. Il-kelm anke int għandek tkun l-iktar wieħed entużjast. Għidil dak taħdek jew dik tgħidha int għandek tkun l-iktar waħda entużjast, għidilha. Come on. Come on, għaw ġod minnkom mettux, għadħarsu lejja, naf li nħelu, għidlu. Issa, għal dawk li qed jgħidu ma entużjast. Isma' qalbi tiegħi, ħanfakkarkom il-kelma entużjast tfisser mimli balla. Entheos, mimli balla. Int għandek l-iktar wieħed tkun entużjast, mimli balla. Amen. Halleluja. Amen. Issa, morra fil-ktib ta' Daniel. Daniel. Kapitlu 11. Din oħra. Għal dak li intom ma smajtux il-messaġġ tiegħi ta' nhar l-erba' li għaddew, morru raw. Morru simgħu. Il-ktib ta' Daniel bil-Bibja ħassibuh jgħidlu Daniel bil-Grik. Tiegħi Daniel bil-Malti. Vers 32. Isimgħu għadi. Kemm inħobba dil-iskrittura, I love the scripture. Daniel 32. Issa, bil-Malti jgħidek isimgħu. U jġib ruħu b'ħafna tmellis. Għarriq ma dawk li jkunu kissru l-patt. Ma dawk kissru l-patt. La kissru l-patt fisser li xi darba kienu parti mill-patt u ma baqgħux fidili lejn il-patt.
daw illum il-ġurnata bit-translation għallum il-ġurnata jiġu Kristjani. Issa, mill-lat profetiku, da żgur qed jitkellem għalina. Ftakru li l-Bibja dejjem għandha żewġ paralleli. Qed jitkellem għal poplu da dakinhar bħala nfissess kienu jitkellem profetikament. Ma dan il-passaġġ qed jitkellem fi żmien tal-Antikrist. Xejn l-Iskrittura l-ewwel Timotej kapitlu 4 minn vers 2. U f'dak iż-żmien l-Ispirtu tal-Alla jiċċar li ħafna jitbedu mill-fidi, jiksru l-patt. ħafna Kristjani għadhom għamu mir-raqda tal-mewt mill-COVID law. Għadhom illu pjati sal-lum. U dik qed naqgħad beżbiża, naqgħad test. U jġib ruħu b'ħafna tmellis għarriq ma dawk li jkunu kissu l-patt. Imma l-poplu, imma mill-poplu li jkunu jarfu lill-Alla tagħhom iżommu sħiħ u jibqgħu sejrin bih ħidmiethom. Xi tfisser? Jiġifieri fil-waqt li l-Antikrist tant qed jagħmel dannu u anke tiqarraq b'ħafna Kristjani nistalla bit-tmellis u bil-kliem qarrieq. Però ħajkun hemm poplu u jiena għalkemm nitkellem għall-Knisja kollha b'mod ġenerali ta' kull denominazzjoni, però ħafna mill-messaġġi tiegħi huma għan-nies li huma l-magħżulin, ir-remnant. Mhux għax tiġi f'din il-binja inti remnant. Ir-remnant li għandhom jafu xi tfisser timxi fil-patt ma' sidek ma' mulej. Sewwa fil-ktib ta' Daniel arawa bl-Ingliż, araw bl-Anni. Kapitlu 11 vers 32. Ara xi kemm sabiħa. Għax bl-Ingliż xi kultant il-kliem ikun iżbaħ. Imma ħadef moħħ xorta waħda, ta'. Those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery. Kan jidkom kelma bl-Ingliż. Those who flatter you, corrupt you and control you. Dawk li jfaħruk, jikkorrompuk u jikkontrollawk. Hemm differenza bejn tfaħrek u tinkoraġġik. It's good to encourage, but it's not good to flatter. You flatter those who you want to get something out of them. Ladies, take note. Għaw xaħat fehm xaħat? Be careful those who flatter you. Mux those who encourage you. Those who flatter you. Men too. Flattery is used to puff you and blind you. Flattery tfisser nibda infaħħar, mhux infaħrek, ninkoraġġik biss, imma tmellis bi kliem. Jiġifieri ħannefħek u ħanamik. Għax once li nitneffaħ tikbillek rasek, issa ma bqax tara ċar. Issa inti tibda tagħma. Don't let anyone flatter you. Anzi, I'm going to tell you straight on. If anyone flatters you, rebuke them. Ħana jidilkom kif tinstema' flattery fil-ġisem ta' Kristu. Mhux biss, ma waħda minnhom. Inħobbu l-pastor ta' miktar nħu pjaċir nisma' lilek għax inti iktar anointed. Be careful. That's not encouragement, that's flattery. Jiena bħala missier spirituali, nħu pjaċir jekk tfaħħar l-uliedi miegħi. Imma jekk tfaħħar l-uliedi warajja dari, inti mhux qed tinkoraġġihom, inti qed tipprova tagħmihom. Għodu attenti, because this is witchcraft in the house of God. Ismaw, verse 11. Those who do wickedly those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery
Everybody says flattery corrupts. تتنفخ تمليس بكلم يكرمبي يحسن. But the people who know their God, they shall be strong and they shall do and carry out great exploits. فلما زمين they shall do great exploits. فلما زمينيت يعملوا أجوبيت كبار ولا يزوم بيش يعملوا فلما زمين فلاخيار زمين فلار زمين فلار زمين البوبلو تلا لك تلا يدي. تغير جت لكم الجملة الأخرى المنور الحميج الدمل مدوار السجرة برجر كورنت الدمل داك جي بيش يسخخ لك لرو والسجرة. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Gloria لك مولاي قديس. وانت مسيحين بيشندوا اسمعوني قهوة. كما منكم اللي تمنوا لي وانتي ماخنيش مسيرين على الكورلات الله بلاكتر موتشار سكتورالي شارسما دي. Però انتم خافنا درابي احنا سمعنا مسجي لجسو يجي يخطفنا بش احنا ما نبطوش الكورلة الديمونيو مش الكورلة الله عشان الكورلة الله سوي يكنب أواو يو يهودنا شرطة مش حتجيفونا ديك هي جارانتيتا أتمنى راهو في البيبيا لشي ضربة البوبلو تالا باتا مع الخزين يكترى لجتو متى لبات الكاستيجي البوبلو تالا ما مسوهمش أمين أمين. إما هنركو تدني لكم كونشتي هور تدني لكم بارتي أخرى من المونتانيا تافلي إحنا دينتلاي مونتانيا سواء الأوتشاتا أو ovviamente هو كريستو اللي يرى كلش شار إما إحنا دايما نراو البارتي تاعنا الكتار شارة سواء تدني لكم واحدة من رجونيت علاش كريستو يقول يخطفنا عشان كلا الشيطان ما يستاش ياخذ الجوديتسيو لحقه عشان احنا نريدو نزولوا من النفس. الجفيري ساكم الكنيسة اداونك الكنيسة تالافيرا مش داك اللي مروا يهلسوها وداك اللي عادهم يبنوا البامبين سوا ومش داك اللي ياش يمروا بنيا ايش يستيسيحوا كل تال بورن اجين وشرطة يمروا بنيا سوا اما من خبة لتانت وما يدو بالفورس تتنخيهم عشان كلا الجوديتسيو تالا ما يقعش فوق الله ودي نراوا برينشيبيو في البيبيا اتفهمون عليك الاسكتورة لنا دايم يعمل الديمونيو ما يستير رنيا ويربخ كاتون تراتيك ساكامنتي تكومبلي دي افتكر جسو يدنا ينا بوجيتكم بخاله تكونوا بش داول في الدنيا مش داول في الدولة داول في الدلم عليك كنا نخش ننكراجوت يا خسر اكتر ما يكتبوك ارتيكل كونترا تياي مش هتنبلافيا اما اكتر توني بيشير انكا يكتخمجوني شرطة تعملوا لي بيشير اش في البنك تالا اللي عنده بنك تعرفوا اللي عنده بنك اللي عنده بنك ومتى انت تمور انت الله يصرف لك داك اللي تنفستي ملا انت تكريتيكا بندم تلا تتكاخو تخمجو بالقدب ولا تفشي يعمل يبدل الكرنسي يبدلها ويجيبها باركه فوقي ينا واحد من اللي كتر مبركين في بايزنا علاش ارى كم كلو كرنسي شي يبدل كون افافور ديال امين هللويا كي كوينا الديمونيو كي كوينا نلاحل وما نيتشي اش لا دا سكوبرا شنو السيجريتا سالتنا احيانا نلاحل ايش اكتر ما نيت اكتر حي كبير كوالا ورا دولة اللي كبرت سنين أفوليا الديمونيو مش نيوران 100% عشان البيبي تايد اللي هو عارف اما هداي المختا كريستو خديبتا كريستو هو بحنان واخده هو عارف اما متى تكمبره مالير فتلا هو بحنان أشاخنانا خسيب وموح كريستو أمين grazie Gesù علاش جسو ما بزعش من الصليب علاش جسو را
x'inhu ġej once li jiffaċċja s-salib. Għaliex ma beżax? Beża fil-ġisem, imma Ġesu l-Bibja tgħidlek ra oltre, ra l-premju li ġej for the joy that was set before him. He endured the cross. Joy. It doesn't say for the fear that was set before him. For the joy that was set before him. Għax raġ ġej. Inti tara x'inhu ġej. Għax qed nara hawn min spiritwali papaw papali. Minar il-Papa. Għaxen tfisser papali, għala Papa ġifieri. Amen. Għattifmu? Imma ġej mill-Papa. Halleluja! Grazzi mulej! Amen, aħwa! Nfakkarkom xejt il-mulej, praise and worship team. Dak mux xejt il-mulej, dak xedin. Halleluja. Grazzi Ġesu. Dal-messaġġ inkoraġġikom il-lejla. Enkom taraw l-affarijiet differenti. Enkom taraw li dak kollu li l-għadu ġab kontra tijak, Alla qed jagħtik opportunità biex tiddi. Amen aħwa? Fl-ewwel Korintin kapitlu 2 il-Bibja tgħidlek li kieku d-demonju u l-prinċipati ta' dlamiet kienu jafu li jekk ħajsalbu l-Ġesu Kristu wara saltna tad-dinja, saltna tal-glorja tal ġeja fuq l-art, kieku jgħidu ifgħu, issalbuħx! U hekk l-istess miegħek. Ix-xidan jipprova jaqtalek qalbek. U peress li jien immarkat minn Alla, kulħadd jgħid jien immarkat minn Alla. Ġejda jien immarkata minn Alla. Jien għandi l-marka tal-Alla fuqi. Dak li għadu prova jġib kontra tiegħek, ħajarralu. U mhux ħajrnexxielu, anzi iktar barkiet ġejjin fuqi. Iktar qawwa tal-Ispirtu Santu ħadd iżdied fuqi. Iktar favur ġej fuqi. Halleluja. U iktar ħanola spiritwalment. L-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tista' qatt tirnexxi u kull il-sil li kontra tiegħek bil-gideb int tikkundannah jgħid il-mulej għax dan huwa l-wirt tiegħek ja poplu tiegħi magħżul u mqaddes u konsagrat u ġustifikat minni f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Amen. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Halleluja, ejja nqumu bil-wifqa. Issa forsi ġut minnkom, forsi l-għadu ġab xi mart kontra tiegħek. Forsi l-għadu irnexxielu b'xi mod għal żmien biex iwaqqak f'depression, iwaqqak f'xi vizzju ħażin. Però tinnotaw meta Alla jeħles il xi ħadd minn xi vizzju, meta jeħles il xi ħadd mid-droga, meta jeħles il xi ħadd minn stess pervers, xiġri, dak l-istess persuna li xi darba kien maqkas, isir dik il-persuna li joħles oħrajn bħalu. Allura dak li l-għadu prova jġib kontra tiegħu jispiċċa stess iwaqqaru xmata oħrajn li kienu bħalu. Qed tifhmu aħwa kemm huwa ovvja għaref Alla. Kemm huwa għaref Alla, how wise God is, which is, it should be obvious. Imma, it's good to remember. Il-ġimgħa l-oħra kont nipprepara messaġġ. Waqt li nipprepara messaġġ bejn ngħid ġieni dmuħ fajn ngħidlu mhux għax ma tafx ma bdejnilu kemm inti wise mulej mamma mija. Kemm int strateġiku. Kemm int strateġiku. Ara ma mhux tikpi għax hawn il-ħażen. Ikpi jekk tara xi Kristjan mejjed dak iva. Ma mhux il-ħażen. Mux id-dlam ma jdejaqnix. Id-dlam li tex kem jgħin niddi iktar. U li l-kom għal-Kristu u fi Kristu. Amen, mux biex tola ent, imma biex tola Kristu, biex tola Ġesu. Imma jekk inti tola l-Ġesu, Ġesu
Jolli lilek. Jolli lilek, ibirek lilek, jidlek lilek, jiffavorixxi lilek. Amen. Dik hija l-verità. Dik hija l-verità. I'm encouraged. I decided to live encouraged. Ġili kolli aptit u ma jkollix iktar aptit niprietka 50% kemm il-darba. Jekk niprietka xar darbit, 5 minnu ma kellix aptit niprietka. Mbagħad nisma' l-pritka tiegħi stess u niġi inkoraġġut. Alleluja, amen. Thank you, Jesus. Bis-serja ngħidlek. Imma da min jaħseb li hu? Taħħa, ma għadniex naħseb, konvint issa. Int min int? Min inti fil-mulej? Min inti fil-mulej? Ma min qed ixxabbaħ lilek innifsek? Ma min qed identifika? L-lejla ħantikom 3 passi biex nitolbu flimkien. Number 1. Ibda millum il-qudiem hemm turru messaġġi fuq il-Facebook tagħna, fuq il-YouTube tagħna biex inti titgħallem min inti fi Kristu. Għax tibda tinduna x'wierd kbira għandu l-mulej għalik. Ibda identifika lilek innifsek ma' Ġesu. Amen. Number 2. Oqgħod attent x'tħalli influenza lek ħajtek. Oqgħod attent x'tħalli influenza lek ħajtek. U jekk hemm affarijiet ħżiena, ismawni, waħda mill-affarijiet li Alla ma jridlix lili u lilek niġu dominati b'xi kwalinkwa tip ta' dnub, mhux għax Alla ma jaħfillekx, imma dnub jikħanni kampana lilna. Tiftakru bħal Superman? Superman ma kien hemm xejn fid-dinja li seta twaqfu, ħlief il-kriptonite. Iddajfu. Jekk hemm xi ħaġa x-xitan ma jdajfekx lilek. Ix-xitan lili ma jdajafnix. Għax xejn, ara kemm ġew xatan kontra tiegħu kemm keċċejt xatan minn ġonies. L-ebda wieħed minnhom ma nixxielu jdajfni waħda. Imma meta nħares lejn dak il-ġisem ġewwa dak il-mera, dak huwa perikolus. Dak huwa l-kriptonite tiegħek. Għalhekk għodu attenti, għax ix-xitan jaf x'juża. U jaf li għalik għażis ta' jmissek, skont klim Kristu għażis ta' jmissek lilek, mela ħajuża xi ħaġa li lilek jattirak, qgħod attent. Jekk taf x'inhi għal ilha l-bib issa stess. Għal ilha l-bib. Għal il-bib għal dawk l-affarijiet. U iġħadhom, irrinunċhom. Jista' jkun xi droga, jista' jkun xi sigarett, jista' jkun pornografija, jista' jkun tfesfis, jista' jkun ejra, jista' jkun nuqqas ta' maħfra xtieħu għalik fuq il-banalitajiet fuq ix-xejn. Dawk l-affarijiet li lilek jħandikappjawk li jaqgħu taħt il-kategorija ta' dnub tagħmilhomx iktar. Għal ġid tiegħek, mhux għax Alla ma jħobbokx jew Alla ma jaħfillekx. Għal ġid tiegħek għax idajfuk, id-dnub idajfek. Id-dnub idajjef il-Kristjan. Dak biss. Imma jiena u inti għandna r-rebħa, għandna l-qawwa, għandna d-dominju bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-kelma talla fuq da kollu. Amen? Jiena u inti ġejna krijati, ismawni mokkumaw. This is powerful, jekk naqbdu huwa powerful. Jiena u inti mhux imsejħin biex inkunu vittorjużi, jiena u inti imwilda minn ġdid vittorjużi diġà. Inti mhux tipprova ssir vittorjuż, Alla lilek ikkreak ġdid fi Kristu vittorjuż. Allura inti tħalli xejn jisraqlek dak. Mhux inti tipprova tirbaħ il-vittorja. Ħanidilkom ħajda bl-Ingliż. It's not me fighting sickness. It's not me fighting sickness. I am the healed, keeping my health, keeping my healing in Jesus' name. Amen. Mux me, I'm trying to get healed. No. Me, I'm fighting off every form of sickness. Because I am healed in Him. Mux jien għal-midneb ed nidġilet biex nkun iktar qaddis. Le, jien il-qaddis nidġilet u nirreżisti d-nub. Mux jiena li qed nipprova nidġilet biex inkun ma nibżax imma nkoll nkoraġġuż. Le, jiena dak li jiena mimli konfidenza u kuraġġ u nidġilet u nirreżisti l-biża'. Qed tifhmu? Mela inti tittaġixxi mill-punto ta' vittorja tiġà mhux qed tipprova tikseb il-vittorja, imma tirreżisti u tkeċċi u tieqaf kontra dak li jipprova jisraqlek il-pożizzjoni tiegħek fi Kristu. Amen aħwa? Kulħadd jitlob warajja miegħi.
Number one, għaw xaħat jgħid li pastor kelli bżonn nisma' dal-messaġġ illejla holiday. Kun onest. Issa inti li smaj dal-messaġġ tagħmel bidla kif tħares lejn l-affarijiet. Jekk l-għadu ġi kontra tiegħek, jekk marġin ġi kontra tiegħek, jekk dnub ġi kontra tiegħek, jekk vizzju ġi kontra tiegħek, inti rebbieħ. Ibdalla lilek innifsek rebbieħ. Aħna vittorjużi f'Kristu Ġesu. Dik mhux xi ħaġa nipprova nakkwista, dik xi ħaġa li ntwilid hekk. Jien twilit vittorjuż. Mhux il-mami għamlet vittorjuż, u laqqas id-dadi, Kristu Ġesu u d-dem prezzjuż glorious tiegħu għamilni vittorjuż. Amen. U dak mhux għax akkwistajtu, dak għax iwrittu. Iwrittu. Amen. Thank you, Lord. Jekk hawn il-lejla xi ħadd minnkom tgħidli pastor, il-lejla rrid nibda dil-ħajja ġdida ma' Ġesu. Rrid nibda paġna ġdida. Rrid nibda ħajja ġdida vittorjuża ma' Kristu. U nibda ngħix għal Ġesu. Irrid inkun salvat. Irrid inkun vera tal-mulej. U ma rrid nħalli xejn minn tal-għadu jipprova jtellifni u jirnexxielu bl-ebda mod. Hekk hawn xi ħadd illejla holiday issa stess. Hawn xi ħadd tal-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek Kristu holiday issa stess. Min iktar, grazzi mulej, min iktar. Min iktar. Olli għejd it-talba warajja, kulħadd għejd it-talba warajja. Poġġi jdek fuq qalbek u issa stess għejd warajja. Missi Qadis. Grazzi tal-vittorja. Grazzi tal-rebħa li int Ġesu li bentalla l-ħaj. Sidi, salvatur tiegħi. Int irbaħ talija. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li int il-mulej, is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Inti li bentalla l-ħaj, li mittalija fuq is-salib. Mhux biss biex nubit ikunu maħfura, imma biex jien nkun vittorjuż, rebbieħ f'din il-ħajja permezz ta' Sidi Ġesu Kristu. Illum nieħu awtorità biex kull skema tal-għadu, kull pjan tal-għadu li ju ippjana kontra tiegħi tiġi ikkanċellata bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu, bil-qawwa tad-dem ta' Kristu u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Kull ħaġa li l-għadu ippjana kontra tiegħi tmut issa stess. Kull pjan, kull skema li l-għadu pjana kontra tiegħi tmut issa stess. U tisparixxi u tiġi fix-xejn fis-sem Ġesu Kristu. Mulej Qaddis, aħsilni bid-dem Qaddis tiegħek. Aħsilli ħsibijieti, il-kuxjenza tiegħi, ruħi, dak kollu li huwa impur, dak kollu li huwa ħażin, dak kollu li huwa dnub, dak kollu li huwa maħmuġ fija spiritwalment, għaqilhom minn ġo fija, jien nirrinunċjah u niċħdu fis-sem Ġesu Kristu. Niċħad il-gideb, niċħad kull spiritu ta' bullying, niċħad kull spiritu ta' biża' fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Illum jiena ta' Ġesu Kristu, jien rebbieħ, jien vittorjuż, illum jiena maħfur minn dnubbieti kollha u m'hemmx iktar kundanna lija. Grazzi Ġesu li salvajtni, għażiltni, sejjaħtli u għamiltni tiegħek. Illum jien iben Alla l-ħaj fi Kristu Ġesu għal glorja tiegħek missier, ix-xitan tilifni u m'għandu l-ebda iktar seta' u lebda sej fuq ħajti. Nirringrazzjak mulej tal-vittorja tiegħek li inta ħadd talija fuq is-salib. Illum jien vittorjuż. Jiena sejr il-fuq u mhux l-isfel. Illum jiena mbierek u mhux misħut. Ix-xitan huwa taħt saqajja u żani mulej għal glorja tiegħek. Inti tajtni il-grazzja biex ngħix il-vittorja f'Ġesu. Illum jiena parti minn dik ix-xmara li inti qed qajjem madwar id-dinja. Ix-xmara li hija l-istandard tiegħek ta' kull forma ta' ħażen li tirbaħ dejjem għal glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Għatu ċabċiba kbira lil mulej. Alleluja. Ringrazzjaw il-mulej sa stess. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej, ringrazzjaw sa stess. Esprimi ringrazzjamenti tiegħek. Esprimi il-gratitudni tiegħek. Irringrazzjah il-mulej li inti l-lejla ħireġ minna u nfejja, ħieles.
m'intix maħkum iktar mill-għadu, ix-xitan tilfek. Kull saħta li kien hemm kontra tiegħek tiġi fix-xejn bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Bil-qawwa ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret. Bil-qawwa ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret. Halleluja! Mulej nitolbok għal dawk kollha li tisegwu sew bit-televiżjoni, sew bil-YouTube, sew bil-Facebook. Mulej jitfa' l-Ispirtu Qaddis tiegħek, għatihom l-Ispirtu ta' kuraġġ. Ħajqumu minn hemm mulej. U biex iwettqu l-pjan li int għandek għalihom f'dawn iż-żminijiet mulej. Inti li bdejt opra tajba fina, inti żommna fidilu sħaħ għall-aħħar sal-aħħar ġurnata, sal-aħħar nifsa ħajjitna mulej. Int fidil mulej. U inti żommna sħaħ fik għal dejjem da dejjem. F'isem Ġesu Kristu. Għal dawk kollha li intom fuq Facebook u YouTube, grazzi tal-li kontu magħna, l-paċi magħkom, ejjew naqdu magħna għada filgħodu. Fl-10 ta' filgħodu, il-paċi magħkom ftakar. Inti mwieled mill-ġdid vittorjuż. Dan huwa d-destin tiegħek, dan huwa l-wir tiegħek fi Kristu Ġesu. Taqtax qalbek, għamel kuraġġ.